Rolling and action. Hello. Rolling and action. New Productions. Il-programm ġdid li ħajtela New Productions ħajkun minn April li ġej fuq Television Malta u hawnhekk bħalis qegħdin ġewwa għawdex fej dal-jumej għattajnihom flimkien ma daw in-nies li ħanorikom. Ħanibdew issa billi taraw il-Marija illi hija oħti imma tatni l-għajnuna tagħha kemm kif nilbes u kif ukoll fil-makeup. Ovvjament, grazzi l-Marija lul il-Joseph ta' privé tal-li dejjem għamlu li xahi. Hawnhekk insibu lil-Charles. Charles illi kien ta' assistenza kbira għat-tim kollu, ħadna minn post tal-ieħor, dorna kollum kien. Għamilt il-kontatti. Għamilt il-kontatti kollha li għandu bżonn. Imbagħad immorru issa għal-personal oħra. Li huwa il-Fort Assistant Director li huwa Anthony M. Baldacchino kif ukoll script writer ta' New Productions. Anthony, għena wkoll fl-script għen lili biex nistudja l-linji għen it-tim kollu biex din il-production tkun bis-sens. U fl-axħar mhux linqas id-direttur illi ma jistax jidher. Nixxenet proset ir-rajna minna jumej tajjeb, proset lit-tim kollu. Ovvjament ma nistax nitew il-Jackie, il-Jackie. Il-Jackie il-prezentatriċi l-oħra li ħanibdew niffilmjaw daqt. Anthony qed jipprova jimitani qed jissem bil-kamera. Imma nixxenet proset il-kulħadd għax qegħdin tim tajjeb, jiġifieri jalla ntellgħu level dak li nixtieq. Dak li nixtiequ. Grazzi ħafna xogħol. Aħna minn hawnhekk ħanħallukom, ħanaraw l-aħħar preparamenti li għandna bżonn biex nerġgħu niżuru lejn Malta, li terġgħu tarawni flimkien mat-tim kollu lura Malta. We'll be right back.